Sanejt li jinti għadek maħna li hawn qalb dawn in-nies irfajtlek post suppost inkun kuntenta x'qija tħdejja immissa li jimrikbuni u tlift il-gost fil-marda kien hemm dejjem tama fada iċ-ċans remot li xi miraklu jseħħ fil-marda kien hemm skopa tal-kull għaqda immissa tlaqna rasna it-talb intemm madwarek naqsu n-nies għax ħafna biżgħu li qiegħdu kelma tajba f'post ħażin mitflok mit minn ġewwa tajt il-ħajja u ġbidt il dawk li beżgħu lejk viċin li maddew ħabib mhumiex se jieqfu kultant inħoss li rmewk li daħqu bik intextom kull mument b'kemm kellek saħħa imbagħad ħallew bla nifs darba ntlaqt f'idejn ħabib li ħabbek u għedlu l-aħħar kliem kont taf se tgħid imbagħad daqshekk il-vojt il-vuċi mbeda il-ħoss tal-pis trement li kont irfajt l-aħbar għaddiet bħal xokk minn qalb għall-oħra kien wasal il-mument li ħadd ma ried għall-inqas kien għad fadal l-aħħar tama